Beda t-twaqqih ta' ċumnija tal-Power Station f'Dellimara, ċumnija boli ta' madwar 150 metru, ġifieri 50 solar. Ix-xogħol hawnhekk kif qed taraw diġà beda ġmielu bit-twaqqih diġà ta' 17 metru. Iċ-ċumnija kollha mhux se tibqa' teżisti sal-aħħar ta' dan is-sajf. Il-bajja pittoreska ta' Dellimara daqshekk se tkun imtabna b'ċumnija fl-isfond tagħha wara li ftit tal-jemilu bdiet titwetta wiegħda elettorali oħra, dik li titwaqqa' ċ-ċumnija tal-Power Station ta' Dellimara. Permezz ta' lift li l-vjaġġ fuq jdum għaddej ftit aktar minn kwarta, One Use tela fuq dik li sa ftit tal-jemilu kienet meqjusa bħala l-ogħla struttura f'Malta u segwa mill-qrib ix-xogħlijiet ta' twaqqih taċ-ċumnija li minnha kienu joħorġu tunnellati kbar ta' emissjonijiet iġġenerati mill-heavy fuel oil. Ix-xogħol beda bit-tneħħija tal-ħadid kollu fiċ-ċumnija, għolja 50 solar u wiesa 12 metru. Bl-istruttura llum hija waħda vojta għal kollox. Fjum li r-riħ ma tellef xejn mill-andament tax-xogħol, segwejna mill-qrib it-qattih li qed isir permezz ta' makkinarju apposta li nġib minn barra, magħruf bħala Remote Controlled Demolition Robot, makkinarju li qed iqatta' l-konkos biċċa biċċa. Malli tqatta' l-konkos jibda x-xogħol tal-kater li permezz ta' fjamma tikwi tqatta' x-xibka tal-ħadid li tkun iġġenneb għal ġewwa taċ-ċumnija. Mal-qata, il-konkos jinżel madwar 50 solar u jitfarrak fil-qiegħ taċ-ċumnija. Mad-daqqa jinstema' ħoss kbir li rriet mhux ftit il-madwar. Iżda x-xogħol ma jdumx ma jissokta bil-pjattaforma li ntramat apposta mad-dawra taċ-ċumnija titniżżel solar ieħor bil-ħaddiema u bl-inġenji fuqha biex tkun tista' titqatta biċ-ċoħra miċ-ċumnija. Dan ix-xogħol se jibqa' għaddej sakemm kollox jasal fl-aħħar ftit solari, fejn imbagħad kollox ikompli bix-xogħol tal-High Reach Demolition Excavator, gaffa li mill-art stess tilħaq partijiet għolin u tqatta' dak li jkun fadal. Il-kap eżekuttiv tal-Ena Malta Jason Vella qal li l-Ena Malta qed toqgħod b'sebgħinejn għax-xogħol ta' twaqqih. Spjega li qed jittieħdu għadd kbir ta' prekawzjonijiet minħabba l-fatt li l-impjant ta' maġemp iċ-ċumnija għadu wieħed attiv. Dan b'differenza minn meta twaqqat iċ-ċumnija tal-Power Station tal-Marsa fejn din tal-aħħar tħalliet titfarrak mal-art. Aħna hawnhekk qegħdin noperaw f'sit li qed taħdem hawnhekk għandna diversi impjanti ta' ġenerazzjoni tal-elettriku li b'differenza pereżempju minn meta żarmajna il-Power Station tal-Marsa fejn hemmhekk tista' tgħid li kellek impjant li huwa mitfi, hawnhekk wieħed irid joqgħod iktar attent kif jagħmel ix-xogħlijiet. Huwa spjega li d-diffikultajiet f'dan it-tip ta' xogħol huma kbar fejn qal li f'pajjiżna numru kbir ta' ġranet ikunu bir-riħ u li f'dak l-għoli il-qawwa tiegħu tkun ferm ikbar. Minħabba dan, ix-xogħol ikollu jaqaf għal xi sigħat jew saħansitra ġranet sakemm tikkalma s-sitwazzjoni. Il-kap eżekuttiv qal li dan ix-xogħol iħalli ammont enormi ta' skart. Essenzjalment qegħdin nitkellmu fuq madwar 5,000 tonnellata ħadid u 5,000 metru kubu ta' konkrit. Ovvjament da ħajjiġi once li jiġi imniżżel jiġi esportat għal riċiklar barra Malta. L-inġinier Vella temm jgħid li x-xogħol kollu fuq din iċ-ċumnija mistenni jkun lest fix-xhur li ġejjin. Parti mis-sit se tintuża bħala maħżen kbir fejn jinżamm il-makkinarju.